Wara li l-Prim Ministru spiċċa taħt pressjoni enormi mill-klikka ta' Joseph Muscat, l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista kellu jsejjaħ konferenza ġenerali straordinarja għal nhar il-ġimgħa li se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fis-6 ta' filgħaxija. Il-konferenza se titlaqqa sabiex jitpoġġew għad-diskussjoni emendi fl-istatut fosthom il-possibilità li l-kariga ta' deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit tkun tista' tiġi kontestata minn membri parlamentari. U għalkemm fi stqarrija uffiċjali l-Partit Laburista ma għamilx referenza għad-deputati li huma MPs, il-verità hi li dan it-tibdil qed jiġi impost mill-klikka ta' Muscat sabiex jimbuttaw lil Elix Agius Saliba wara li Jason Micallef ċeda mit-tellieqa. Banalisti politiċi jgħidu li dan huwa patt ieħor illi Robert Abela baxxa rasu għalih u li ġie impost fuqu. Intant qabel il-laqgħa tal-Eżekuttiv ta' tlieta, Robert Abela baqa' dieħel mingħajr ma waqaf biex iwieġeb id-domandi tagħna. Dan filwaqt li d-deputat Carmelo Abela insista li kulħadd għandu jagħti kontribut fil-Labor anke nies tal-passat. Id-dikjarazzjoni li l-arloġ ma jmurx lura ma l-qudiem, eċetera, eċetera, qisu n-nies tal-passat qed jalqulhom il-bib fuċċhom. Inti taqbel. Jiena kull min jagħti il-kontribut tiegħu fil-partit, fil-pajjiż, f'kull qasam tas-soċjetà, jiena napprezza il-kontribut ta' kulħadd, u naħseb hekk għandu jkun, u l-Prim Ministru għamel il-kummenti tiegħu, naħseb jiena u stess qal li ma kienx qed jirrefera persuna partikolari. Minn ġenerali qal. Qed jitkellem minn ġenerali, però naħseb. Ġijar naħseb għax kulħadd mhux għal persuna waħda. Però jiena inti tistaqsi lili, jiena ħan ikkummenta fuq x'naħseb jien mhux se nipprova ninterpreta dak li qal il-Prim Ministru. L-elezzjonijiet tal-karigi ta' deputati mexxejja u ħatrit oħrajn fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista se jsiru bejn it-13 u l-15 ta' Settembru. In-nominazzjonijiet tal-karigi kollha se jinfetħu nhar il-ġimgħa 23 ta' Awwissu u jibqgħu miftuħin sal-25 ta' Awwissu. L-elezzjonijiet jitmexxew mill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. Il-Konferenza Ġenerali tagħlaq il-ħadd 15 ta' Settembru.